ħbibti għaj il-ħamis 11:15 ta' filgħodu 19 ta' Settembru ħanorikom is-swar ta' Bolmla. Daw jiftaħru li jżommu is-swar ta' Malta u Għawdex indaf, ħataraw il-ħmieġ u t-telqa kbira li għandna ġo Bolmla ħbibti għaj. Tal-biki saret, u meta jidkom tal-biki mhux għalija ta' ħbibti għaj għan-nies ta' Bolmla ta' vera. Araw is-suraw fuq il-mina ta' Santalina ħbibti għaj. Tgħidux in-nies għawek jgħaddu t-tfal tal-iskola, ġimgħa d-dieħla jgħaddu minn hawn it-tfal tal-iskola ħbibti għaj għal-Verdala. Araw ħbibti għaj, is-swalaw, it-telqa kbira li għaw ħbibti għaj. Araw ħbibti għaj. Ħaxix, maħmuċ, ħaxix. Taf kemm li nirrapporta, mhux noqgħod niġri is-swar kollha ta' ħbibti għaj. Misna nistħu, ħanorikom ftit illum u niqafaw. Araw il-pasta zata kbira ħbibti għaj għax jgħidu l-ħmiċ il-nies ħamġu. U jiena ħansaqsi. Fejnhom in-nies tal-ambjent li jiftaħal bihom Deo u Owim Bonnici. Ejlu jibatinna ġiex ħaddiem hawn ħbibti għaj, is-swar, ara swar ħbibti għaj, xtelqa kbira hawn fuq is-sur ta' San Ġwantuxa ħbibti għaj. Għanurikom sur żgħir. Araw xi ħmieġ hawn ħbibti għaj. Da sur ta' niftaħru tant bis-swar ara ħbibti għaj xaw. ħbibti għaj araw il-ħmieġ u t-telqa kbira li hawn fuq is-sur.